Il-bibien ta' daru nfetħu u miftuħa qalbu wkoll nersqu lejh għaliex ħejjinna post sabiħa lina l-koll. Dak il-ħin meta l-aħħar raġġi tax-xemx ikunu qegħdin ileħħu taħt il-portiku, meta l-bibien tal-Bażilika jinfetħu biex minnhom toħroġ din ix-xbija tant għażiża għal qalbna, donnu ebda kliem ma jista' jiddeskrivi l-emozzjoni li taħkimna. Hija żgur emozzjoni li tinfet il-qoxra imma tmiss il-qalb. Il-bibien jinfetħu biex is-sultan il-kbir flok jistennina fuq it-tron tiegħu bħala sudditi joħroġ għalina hu. Donnu qiegħed joħroġ biex iħallina narawh, biex nifirħu bih, biex inħarsu lejh u biex iħares lejna. Imma mbagħad jerġa' jidħol lura l-Knisja, mhux biex jitwarrab minna, mhux biex jaħrabna, imma biex jistedinna, biex ifakkarna li din darna wkoll, biex jurina mill-ġdid li l-festa kollha tibda fih u tispiċċa fih, biex ifakkarna li qiegħed hemm dejjem jistennina u meta rridu nistgħu nsibuh, biex iħajjarna ħalli nidħlu warajh biex inkunu miegħu. Il-mulej qed jistennina, se jkellimna se nkellmuh u l-missier li jieħu ħsiebna, aħna wliedu nħobbuh. Tħallux eżistiej li tgħaddi din il-ġimgħa mingħajr ma tilqgħu l-istedina tiegħu. Ħalluh jannaqkom u jrikom imħabbtu. Mingħajru eżistiej maħna xejn. Mingħajru l-festa hija qoxra, imma bih bħala l-qofol u ċ-ċentru ta' ħajjitna, il-festa tkun għalina mument ta' grazzja speċjali waħda. Eżis Pawlisti, ejjew f'dawn il-jiem nifirħu fl-imkien, niċċelebraw bil-kbir, imma fuq kollox nagħtu xhieda ta' mħabbitna għal xulxin u għalih. Ġesu, għalik l-imħabba li tonqos minna le u lajta qatt ix-xabba. Ta' viva Kristu!